Nitkellmu s-sa dwar futsal, wara xar sħiħ u intensiv ta' taħriġ Luxol St. Andrews Futsal huma preparati biex jilqgħu l-isfida l-kbira fil-UEFA Futsal Cup. Luxol se jkun tim b'saħħtu magħmul minn 8 ex-players ta' Balzan Futsal, flimkien ma' dawk illi kienu diġà ma' Luxol u l-akwisti l-ġodda ta' Zvezdan Vukovic minn msida St. Joseph u Vanderlei Augusto minn Barletta. Il-team huwa mmexxi mill-player coach Frejn Despotovic Mejjun minn Zelino Alves u Florin Anton bil-captain li għal dan l-istaġun ser ċerkun William Barbosa. Fatt konferenza stampa l-amministrazzjoni tal-Luxol Futsal mmexxija mill-chairman Joseph Acolina u rew il-fiduċja u s-sodisfazzjon sħiħ fl-iskwadra. Il-grupp kollu tal-Luxol Futsal huwa konxju mill-qawwa Taljana ta' Pescara, però fi kliem Frejn Despotovic u Mario Vella il-team se jilab biex jirbaħ it-tliet logħbiet kollha skedati. Il-team ta' Luxol se jħalli Malta lejn Andorra il-ħadd tard filgħaxija. Luxol se jkollhom l-ewwel sessjoni ta' taħriġ mill-Kuppla Sportiv ta' Andorra nhar it-tnejn filgħaxija. L-erba' fis-sitta ta' filgħaxija l-ewwel impenn kontra Pescara Calcio, il-ħamis fit-8:30 jilabu kontra FC Encamp u s-sib propri fis-sitta ta' filgħaxija kontra JP Futsal Gentofte. U fl-aħħar